Tnieda uffiċjalment il-programm tal-Imnarja 2026 li se jinkludi sensiela ta' attivitajiet kulturali, agrikoli u tradizzjonali mifruxa fuq diversi ġranet. Il-qofol tal-festa se jsir fil-Busket fit-28 u 29 ta' Ġunju. Fost attivitajiet ippjanati hemm wirjiet ta' annimali, eżibizzjonijiet ta' makkinarju agrikolu, kompetizzjonijiet relatati mal-agrikoltura, attivitajiet folkloristiċi u esperjenzi audioviżwali. Il-viżitaturi se jkollhom ukoll l-opportunità li jgawdu għażla ta' ikel tradizzjonali Malti li jkompli jagħti toma awtentika lill-esperjenza tal-Imnarja u jiċċelebra l-identità gastronomika ta' pajjiżna. Il-Ministru għall-Agrikoltura, is-Sajt u l-Provista tal-Ikel Anton Refalo sostna li l-Imnarja tibqa' okkażjoni importanti biex jiġi ċċelebrat il-wirt agrikolu u rurali tal-pajjiż u tingħata rikonoxxenza lill-bdiewa u r-raħħala Maltin. L-attivitajiet li aħna bħala Ministeru intellew fil-Busket mhux sempliċement tradizzjoni imma huma mod kif aħna ngħidu grazzi x-xogħol kbir u siwi li jagħmlu r-raħħala u l-bdiewa tagħna. Hawnhekk aħna naqdu flimkien it-tradizzjoni, il-kultura, il-familji tagħna flimkien mas-settur agrikolu.